Il-lokalità ta' Ħal-Kirkop għadha maħsuda wara l-aħbar tal-mewt ta' Lenard Camilleri li sfortunatament tilef ħajtu kmin is-sibt filgħodu wara esplużjoni fil-Kamra tan-Nar San Giuseppe. Net News il-ħadd filgħodu żar il-post fejn seħet l-esplużjoni. Fil-post kien hemm ambulanza u membri tal-Protezzjoni Ċivili fejn jidher li għadu għaddej xogħol ta' tindif minn materjal esplussiv. Raba u ħbib ta' Nardu kif kien magħruf ma' sħabu poġġew bukkett ta' fjuri fid-daħla lejn il-Kamra tan-Nar. Bil-post bħalissa għadu suġġett ta' investigazzjoni biex ikun stabbilit x'wassal għal din it-traċedja. It-l-esplużjonijiet ħallew ħerba fil-kumpless kollu ħlif statwa ta' San Giuseppe illi baqgħet intatta. Fil-fatt filmat li kiseb Net News wera s-saħħa tal-esplużjoni li letteralment tajret il-knatan tal-kmamar li spiċċaw Borġ Ġebel. Intant ħarġu mill-isptar tnejn mill-irġiel li kienu involuti f'din l-esplużjoni. Leonard Bartolo jinsab lura d-dar u qed jirkupra mix-xokk kbir illi ġarrab kawża ta' din it-traċedja li fiha miet Lenard Camilleri. Wara li ħareġ mill-isptar Bartolo ħalla messaġġ fuq il-medja soċjali fejn kiteb li jinsab iddispjaċut ħafna bit-telfa tal-ħabib kbir tiegħu Lenard Camilleri. Fl-istess waqt irringrazzja lis-servizzi ta' emerġenza li intervjenew mal-ewwel wara l-esplużjonijiet u lill-istaff ta' Mater Dei.